ċarti mifsud ta' 39 sena mill-imqabba tressaq b'urġenza l-qorti fejn ġie mixli l-ġimgħa flaxija eddet u attakka 3 uffiċjali tal-pulizija fl-assaf ta' Sliema. Minkejja talba l-ħelsi mill-arrest il-qorti ippreżeduta mill-Maġistrat Kefan Azzopardi ma pprovax u għaldaqstant inżamm arrestat sakemm ikompli l-każ. Il-prosekuzzjoni qalet li r-raġel u missieru kienu imsejħin fl-istess sassa minħabba rapport ta' sewqan perikolus. Iżda appena wasal fil-post mifsud beda isabbat mal-perspex filwaqt li ma ridx jagħti id-dettalji tiegħu lill-uffiċjali ingħat li hu saħansitra irreżista l-arrest u attakka 3 pulizija wieħed minnhom isofri ksur fit waħda waqt li ieħor sofra ġrieħ ħfief. Filwaqt li d-difiża talbet tal-ħelsi mill-arrest ta' mifsud, il-prosekuzzjoni oġġezzjonat minħabba s-serjetà tal-każ u l-bisa ta' intraġġ tal-provi. Minn barra hekk din argumentat li m'għandix fiduċja li l-akkużat jobdi l-ordnijiet imposti mill-qorti ġara darba laqqas biss segwa l-ordnijiet li tawh il-pulizija. Issemma wkoll kif li modi l-akkużat kien diġà xellef difreħ mal-ġustizzja f'każi oħrajn ta' theddid, aggressjoni u reati marbuti ma' droga.